It-tliet pulizija sospiżi minħabba li jinsabu mhux li jeli sawtu barranin waqt il-qadi ta' dmirijiethom falqa fħall-qormi, nataw il-ħelsien mill-arrest b'diversi kundizzjonijiet. Il-qorti qalet ukoll li hemm biżżejjed provi biex l-akkużati jitpoġġew taħt tat-takkuża. Fil-qorti ntqal li allegatament tant it-tliet imputati jinsabu pepper spray u tasers li ma kenux proprjetà tal-korp tal-pulizija. Fix-xhieda tiegħu wieħed mill-kuntestabbli li rrapporta lill-imputati dwar l-allegati reati qal li f'Settembru li għadda. Meta kien fix-xifta bil-lejl daħal rapport dwar biċċa xogħol il-Marsa, qal li kienu hu kuntestabbli ieħor u l-akkużati Luca Brinkrat u Jurgen Falzon. F'dan ir-rapport ma rabdiet tgħid li r-raġel beda jsuq warajha iżda wara li qabduh qalet li ma rridix tagħmel rapport kontrih. Kien għalhekk li skont ix-xhieda ħaduh l-assa tal-ħamrun biex ikellmu l-surġent. Huwa xed li Jurgen Falzon qal li Luca Brinkrat biex joħduh fil-wiet, iżda tal-aħħar qallu li kien għadu kmieni għax kien qed għadha x-xemx u seta' jarahom xi ħadd. Intqal li l-vittma ħaduh dawra mal-ħamrunu tal-pjetà. U waqt il-vjaġġ bil-karozza b'dew iġeluh jagħmel rasu bejn is-sis ta' quddiem, fil-waqt li Jurgen Falzon li beda jsuq il-karozza, allegatament beda jagħtih bil-minkeb f'rasu. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Joe Mifsud tagħti il-ħelsien mill-arrest b'diversi kundizzjonijiet, fosthom garanzija personali ta' 50,000 euro u depożitu ta' 5,000 euro li ma jersqux lejn ċentri tal-immigranti li ma jħorġux mid-dar matul il-lejl u li jiffirmaw kuljum fassa tal-pulizija.